Il-membru Malti tal-Qorti Ewropea tal-Awdituri Leo Brincat ippreżenta rapport annwali tal-Qorti lil aktar istituzzjonijiet nazzjonali wara li diġà ppreżentaħ fost l-oħrajn lil kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija. It-tlieta Leo Brincat ippreżenta dan ir-rapport lill-Speaker tal-Kamra ta' Rappreżentanti Anġlu Farrugia u lill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Verifika. Fil-bini tal-Parlament ntlaqa mill-Speaker u mill-Iskrivan tal-Kamra, fil-waqt li fl-Uffiċċju Nazzjonali tal-Verifika intlaqa mill-Awditur Ġenerali Charles Zegwara u mid-Deputat Awditur Ġenerali Noel Camilleri. Matul il-laqgħat tiegħu Leo Brincat qal li hu importanti li l-uffiċċju tiegħu ikompli jaħdem mill-qrib ma' istituzzjonijiet bħal dawn biex ikunu indirizzati problemi u sfidi li qed jinkwetaw liċ-ċittadini tagħna. Flimkien ma' rapport annwali tal-Qorti Ewropea tal-Awdituri, Leo Brincat ippreżenta rapport ieħor bit-titlu A Special Report on Migration Management and Hotspots. Dan ir-rapport ippubblikat fil-jiem li għaddew kellu l-approvazzjoni tal-Kummissjoni Ewropea li aċċettat ir-rakkomandazzjonijiet kollha.